Fiż-Żurriq quddiem il-Partitarji Nazzjonalisti Bernard Gregg qal li wasal iż-żmien li jgverna b'diskors ankrat fil-politika antikwata bħal gvernijiet nazzjonalisti sinonimi mal-kilba għas-siġġu tal-poter. Bernard Gregg spiċċa jtenni li wasal iż-żmien li jsir Prim Ministru. Wasal iż-żmien li nerġgħu niggvernaw! F'diskors negattiv, qiebes u aggressiv ikkonferma li jiddejjaq meta l-ġurnalisti jistaqsuh għad-dettalji dwar il-wedit tiegħu. Kull darba li jiġu bil-mikrofonu, l-unika ħaġa li jagħmlu hija jippruvaw imaqdru l-proposti. U kif ħadd tagħmel din? U minn fejn se ssib din? U kif se tħallas għal din? U di kif se jirnexxinna nagħmluha? Serħu raskom meta nagħtikom kelma, dik il-kelma jien inżomma. L-iżżgħażagħ ukoll wedhom li jżidilhom l-istipendju jekk jagħmlu l-volontarjat, iżda hawnhekk ukoll ikkonferma li ma jafx minn fejn ħajġib il-flus u li għalhekk il-wegħda mhix waħda costed. Inżidulek l-istipendju. Nagħmlu l-parti tagħna, naraw kif insibu l-flus. Fl-istess ġimgħa li tenna li jħobb jiltaqa' mal-bdiewa għaliex ituh il-ħxejjex bxejn, issa qal li jmur fir-raba biex ixomm il-frott. Ninżlu fir-raba magħhom, immorru għall-pleliqi, inxommu l-frott. Fid-diskors tiegħu huwa rrakkonta wkoll dak li qal lil żagħżugħ li talbu jispjegalu s-settur tal-esports. Filwaqt li dan is-settur diġà jeżisti f'pajjiżna u Bernard Gregg qed iwiegħed li ser joħolqu bħala settur ġdid, għal darb'oħra kkonferma li ma jaf x'inhu s-settur. Dan hekk kif it-tweġiba li ta' liż-żagħżugħ ukoll kienet Kastel fl-arja. Wieħed minnhom beda jgħidli iktar. Għalli għax jiena ġennint. Għalli jgħidli iktar speċjalment fuq din tal-esports. Qedlu se nkunu qegħdin nibnulek kastell illi fuqu int tista' titla' u minnu inti twettaq il-ħolm ta' ħajtek. Għalkemm Bernard Gregg spiċċa jwiegħed biss kastelli fl-arja huwa reħiela jipprova jbeżza n-nies b'diskors negattiv u skontu bi gvern laburista ġdid ikun hawn il-baħħ. Flok dak il-kastell taf x'ikollok il-baħħ.